Merħba tfal, merħba sessjoni oħra ta' qari. Illum ħanaqraw il-ktieb Il-Mina u l-Vit tal-iskola, kitba ta' Mirjam Xkembri, illustrazzjoni ta' Book Distributors Limited, pubblikazzjoni BDL f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Sebħet ġurnata mimlija sħab. Is-sema kien ċappa waħda griża u bdiet niżla x-xita. Qatra, ix-xita bdiet nieżla. Il-Mina qatra ilma kbira niżlet minn ġa sħaba griża. Plonk waslet fl-art. Flimkien ma' sħaba għamlu għadira ġol-bitħa tal-iskola. Kif waqfet ix-xita, xi tfal ħarġu jilagħbu fil-bitħa. Tony, tifel fuq tiegħu, ġera dritt għal ġodin l-għadira. Tony qabeż qabża, qabżun ġol għadira tal-ilma. Il-Mina u sħaba għolew il-fuq u tgħid kemm ħadu pjaċir jaqbżu u jtiru. It-tfal l-oħra tħajru minn Tony u bdew jaqbżu fl-ilma bħalu. Il-Mina u sħaba iktar bdew jolew u tgħid kemm daħqu u ddevertew. X'insar il-ħin biex it-tfal imorru lura fil-klassi. Il-Mina granfat mal-flok ta' Tony u daħlet ma' tfal fil-klassi. Tony kellu bżonn jaħsel idejh, fetaħ il-vit, ħaf ftit sapun u beda jorokhom. Il-vit ħallih miftuħ u l-ilma baqa' nieżel. Il-Mina bdiet tinkwieta tara l-ilma jinħela. Biex taxxaqa Tony qabad iparla ma' tifel ieħor u nesa li l-vit kien ħallih miftuħ. Tony telaq il-barra u ħalla l-vit miftuħ bl-ilma nieżel. Il-Mina ma felħitx aktar. Il-Mina bdiet tfessfess f'widnejn Tony. Tony, inti tixrob ilma? Tony, int biex tinħasel kuljum biex issaqqihom il-qsari tal-klassi. Tony kien jaf li l-ilma jużah ħafna, jixorbu, jinħasel bih u jsaqqi l-qsari. Il-Mina reġgħet staqsietu, issa jekk jispiċċa l-ilma x'se tagħmel? Ma nkunx nista' nixrob, ma nkunx nista' ninħasel u ma nkunx nista' nsaqqi l-qsari tal-klassi. Tony ftakar li ħalla l-vit miftuħ u telaq jiġri għalqu. Kull meta juża l-ilma Tony beda jiftakar jalaq il-vit biex ma jaħlix ilma. U minn dakinhar Tony beda jfakkar lil sħabu biex jalqu l-vit u ma jaħlux ilma. Nispera li din l-istorja ġbitkom tfal. Saħħa!